Għajduli, intom li tridu tkunu taħt il-liġi, ma tisimgħux il-liġi. Għaxu miktub li Abraham kellu żewġ ulied, wieħed mis-seftura u l-ieħor mill-libera. Imma liben mis-seftura twilet skont il-laħam, mentri liben mill-libera permezz tal-weda. Dan l-ħwejjeġ jistgħu jittieħdu allegorikament, għax dawn huma żewġ pattijiet. Wieħed mill-muntanja Sinaj li tnissel ulied għal jasar li Hagar. Issa Hagar hija l-muntanja Sinaj fl-Arabja u tikkorrispondi għal Ġerusalem preżenti għax tinsab imjassra mat-tfal tagħha. Imma Ġerusalem tenfuq hija libera li hi omna. Għaxu miktub tenna mara sterili li ma tilitx infaqgħu infex għajat int li ma tweġġax fil-ħlas għax wis iżjed u ma tfal tal-deżolata jew tal-abbandunata milli ta' dik li għandha r-raġel. Issintom laħwa bħal Iżak intom tfal tal-weda. Iżda bħalma dak iż-żmien l-imwieled skont il-laħam ippersegwita lill-imwieled skont l-ispirtu hekk ukoll issa. Iżda xi tgħid l-Iskrittura? Keċċi s-seftura u l-bina għax bin is-seftura qatt mhu se jired ma' bin il-libera. Konsekwentament l-aħwa, aħna maħniex ulied is-seftura, iżda tal-libera. Amen. Minn dal-qrajn naħseb tinnotaw illi l-Bibja mhijiex faċli daqskemm nixtiequha. Ma mhijiex tant diffiċli l-impossibbli tifhimha. Jekk aħna nagħmlu l-attenzjoni tagħna hemmhekk u jkollna rieda biex nifhmu, naħseb konvint illi nistgħu nakkwistaw il-sugu ta' dan li qed jipprova jgħidilna l-Apostlu Pawlu. Difatti qed jindirizza speċifikament il dawk li jixtiequ jkunu taħt il-liġi. Kristjan kapaċi jista' jinqabad f'din jixxeblek f'din in-nassa illi jsir legalist. Flok ma jgawd il-libertà tiegħu fi Kristu, jsir legalist. Għajdu li intom li tridu tkunu taħt il-liġi. Tindirizza nsara, però nsara li qishom qegħdin jinsew l-Evanġelju u il-barka tiegħu. Tridu tkunu taħt il-liġi. Xi ħaġa li ma tagħmel sens, però hija popolari u il-mentalità ta' ħafna hekk imsejħa Kristjani juru li huma legalisti. Se tgħidli legalist x'inhu? Legalist huwa dak il-raġel li penġielna Ġesu fil-parabola tiegħu u qala dil parabola lil dawk li kienu jafdaw fihom infushom. U għallulhom penġihom dar raġel Fariżew, raġel stmat fis-soċjetà li mar fit-tempju biex jitlob imneffaħ bih innifsu u però b'umiltà falsa beda jirringrazzja l-Alla għax jiena minix imborljun, minix inġust, minix adulteru, insum darbtejn fil-ġimgħa, nagħti lexu minn kull ma naqla, lista twila biex jipprovi jikkonvinċi lill-Alla kemm hu tajjeb biex Alla jdaħlu l-ġenna. Dak huwa legalist. Dak huwa legalist li Pawlu qiegħed jissara kontra dawn it-tip ta' nies ħalli jaqlaħħom il-ħofra ħalli jerġgħu igawdu l-libertà illi hija fi Kristu Ġesu. Il-legalist jaħseb illi bl-isforzi tiegħu bli jagħmel kapaċi jasal. Nagħmlu daqsxejn l-enerġija tagħna hemmhekk, nagħmlu ħilitna, nippruvaw nobdu l-liġi kemm jista' jkun u mbagħad għaliex Alla m'għandux iddaħħalni l-ġenna. Dak huwa legalist. Dak huwa legalist illi rridu naħarbuh bħalli kieku huwa wieħed li għandu l-pesta. Le, Alla tagħna l-ħelsien fi Kristu u tagħna l-maħfra tiegħu bħala qotja b'xejn. U din għalina l-bnedmin li aħna minn natura nies gburin mhuwiex faċli li nilqawha biss bil-grazzja t'Alla. Illi narfu illi mill-bidu sa tmiem, litteralment mill-bidu sa tmiem, is-salvazzjoni hija qotja, lesta, kompluta, ma fiha xejn difettus u Alla jrid jagħtielna. Billi ġustifikana jiddikjarana ġusti bid-dem ta' Kristu
billi iqaddisna bil-ħidma tal-Ispiritu tiegħu billi finalment ukoll jigglorifikana. Pawlu allura hawnhekk jgħid intom li tridu tkunu taħt il-liġi. Ma tisimgħux il-liġi. Il-liġi qed jirreferi għat-Torah, l-ewwel 5 kotba ta' Mosè li kienu magħrufin bħala l-liġi. Il-liġi ta' Mosè. U ħajjieħu eżempju għal storja attwalment mill-ħajja ta' Abraham. Abraham tafu li Alla sajjaħlu meta kellu 75 sena, għallu biex joħroġ minn pajjiżu, ma' martu, u ħajjatih nisel, però Abraham kien diġà xieħ u baqa' jixjieħ, u jisu id-dejja jistenna, għattifhem. U martu wkoll qaltlu Alla żammni milli kolli tfal, għax ma tidħolx għand is-seftura tiegħi ikollok tifel minn għandha u irrabbih bħala bni. U Abraham kamel ġifieri u minn Hagar li kienet il-qaddejja jew seftura ta' Sara kellu tifel illi semmih Ishmael. Mentri Alla kien mill-bidu qallu illi Sara se jkollha tifel. It-tifel tal-weda. Tifhem. U allura Pawlu jieħu din l-istorja u jippreżentaħ jiena bħala allegorija, sejdu allegorija x'inhi, ġifieri għandek Sara u Hagar, Isaac u Ishmael, li ifissru xi ħaġa. Okej, jekk taqra fil-Ġenesi, hija storja bħall-istejl l-oħra, ġifieri it's history. Però Pawlu hawnhekk kif kellhom ħabta jagħmlu r-rabbini ta' żmienu, kienu jħobbu jgħalmu b'allegoriji. Mhuwiex metodu popolari l-lum, tiftakru kemm domna biex drajna l-avvanz għal-Pellegrin li huwa allegorija, ktib sħiħ allegorija ta' John Bunyan. Però Pawlu hawnhekk jekk jinaxxilna nifmu il-punti tiegħu, allura ħankunu ta' bilħaq impirka. Għaliex matul dan il-pass li rajtilkom, infatti hemm ħafna parijiet, żewġ uliet, żewġ pattijiet, żewġ reazzjonijiet, żewġ destini, ħafna parijiet. Ħanibdew bl-ewwel par iż-żewġ uliet. Iż-żewġ uliet illi aħna popolarment ngħidu li Abraham kellu l-Ishmael l-ewwel illi twieled skont il-laħam, twieled bil-ħila fiżika umana, tajjeb, u aktar tard imbagħad kellu l-Isaac meta kellu madwar 100 sena. Isaac kien għatalu skont il-wera tal-Alla. Attualment, Abraham aktar tard meta mititlu Sara, forsi ma tafux din, kellu wkoll 6 uliet oħra. Okay? Li kienu jisimhom Zimran, Jokshan, Medan, Midjan, Ishbak u Shua. Forsi ma tantx jissemmew imma mek qegħdin. Ma Pawlu jieħu dawn iż-żewġ uliet, l-ewwel 2 tiegħu, Ishmael u Isaac. U se jifforma lezzjoni biex jgħaddiha lil dawk illi jaħsbu illi bil-prestazzjoni tagħhom, bit-tjubija tagħhom, bil-ħila tagħhom jistgħu jaslu għand Alla. Ovvjament Ġesu ħajjenna, Ġesu jgħinek ftit, imma l-puxjatura inti tittatija. Dak huwa legalist li Pawlu hawnhekk qiegħed jiġġieled kontrihom, tajjeb? Mela, Ishmael kif għadna twieled bi sforz fiżiku. Skont il-laħam jgħid Pawlu. Ommu kienet Hagar, mara il-sira, mentri Isaac twieled skont il-weda divina. Alla kien għallu mill-bidu ħajkollok iben minant Sara. Il-weda damet ma seħħet, damet 25 sena. Malla seħħa dik il-weda, tajjeb. L-importanti li nfmu hija li Isaac twieled minn mara ħielsa. Mara ħielsa. Mara Sara, il-mara ta' Abraham. U allura għandna Ishmael u Isaac. Ishmael huwa jirrappreżenta dawk li qegħdin jagħmlu l-isforz uman biex isalvaw. Isaac huma dawk illi huma uliet il-weda. Infatti il-Bibja dejjem tagħmel distinzjoni bejn Iżrael fiżiku. Il-Farizej pereżempju kienu darba marru jiftaħru quddiem Ġwan il-Battista. U Ġwan il-Battista
كشفهم قال لهم انتم نسل tal-lifat. Alla kapaċi anke minn dal-ġebel għajjem uliet l-Abraham. Għed jiftaħru għax huma discendenti fiżiċi ta' Abraham, allura automatikament huma salvati. Le, Izrael fiżiku imma wkoll hemm Izrael tal-weda. Aħna l-insara il-Bibja todna bħala l-Izrael il-veru tal-Alla. Izrael tal-weda. Rumani 9 Pawli jgħid li mhux daw kollha imnisli minn Izrael huma Izrael. Jridu nifhmu għadi. Hemm differenza bejn il-Knisja viżibbli u l-Knisja inviżibbli. Knisja viżibbli hija l-ġema tan-nies illi faċilment ħajkun hemm it-taħlit, ħajkun hemm nies salvati u nies li huma għadhom mitlufa. Reliġjużi ma għadhom mitlufa. Dik hija l-Knisja viżibbli. Il-Knisja inviżibbli hija l-Knisja kif jara Alla. Hija l-għad sħiħ tal-maħturin tiegħu mill-bidu sa tmiem tad-dinja. U allura jridu nagħmlu din id-distinzjoni li Pawlu jagħmilha fir-Rumani. Mhux daw kollha mnisli minn Iżrael huma Iżrael, lanqas huma kollha tfal ta' Abraham għax huma dixxendenti tiegħu. Iżda permezz ta' Iżak se jissejjaħ nislek. Permezz ta' Iżak. Alla taħ iben tal-weda minn dak l-iben kellhom ukoll joħorġu tfal għal Alla. Infatti meta Abraham issuġġerixxa lil Alla u qallu isma' qallu m'hemmx li Ixmael jgħix quddiemek għax ma tagħżilx lil Ixmael. Tifhem. U neħilsu għadin flok ma noqgħod nistenna. U Alla qallu le. Iżda Sara martek se tilidlek iben u int se sejjaħ ismu Iżak. Jien se nistabbilixxi il-patt tiegħi miegħu għax huwa l-wil tal-weda. Se nagħmel il-patt tiegħi miegħu bħala patt dejjimi għal nislu warah. Jiġifieri Iżak jissimbolizza uliet il-weda. Il-Kristjani vera li huma imweldin mill-ġdid li Alla jagħtihom lil Ġesu Kristu biex ikunu il-poplu tiegħu. Difatti Ġesu qal li kull ma jagħtini l-missier jiġi għandi u ma jiġi għandi jiena ma nkeċċieħx il-barra. Dawn huma il-nies veri tal-Alla. Dawn il-żewġ tfal allura Ixmael u Iżak jissimbolizzaw żewġ modijiet tar-reliġjon. Hemm reliġjon mod, hemm reliġjon mod ieħor. Hemm ir-reliġjon tal-ħila umana bħalma illustrata f'dan il-Fariżew li beda jitneffaħ quddiem Alla kemm għandu punti, kemm għandu punti, kemm qed iġemma punti li fl-aħħar mill-aħħar ħajsarrafhom fis-salvazzjoni. Tajjeb? Mentri modija oħra rappreżentata minn dak il-pubblikan li laqqas biss refajneħ li s-sema, mistħi u jaf li huwa fallut u jħabbat fuq sidru jgħidlu kun pjetus miegħi o Alla għax jien midneb. Dik hija l-modija l-oħra, il-modija ta' l-uliet vera tal-Alla. Dawn iż-żewġ modijiet l-aħwa ma nistgħux namalgamaw flimkien. Ħafna nies ippruvaw. U jaħsbu illi Ġesu les li jgħinek. Però inti tittejnlek innifsek ukoll. Mhux hekk? Di raġunata. Ġesu les li jgħinek. Imma int tittamel is-sem tiegħek. Dak huwa legalist. Dak huwa legalist illi Pawlu fil-bidu jgħid illi min jippriedka dak l-Evanġelu huwa misħud. Huwa misħud. Ma nistgħux namalgamaw daw żewġ modijiet. Ma jintaqgħux flimkien. U allura jiena rrid nistaqsik. Fuq li ma naħa tinsab, fuq li ma modija tinsab miexi. Il-modija illi inti jidhirlek illi bil-moralità u bit-tjubija tiegħek kapaċi tasal. Fil-Kristjan fil-avvanz tal-Pellegrin fil-bidu meta kien għadu daqsxejn green għadu ma jifhimx l-affarijiet kif suppost. Kien hemm wieħed li konvinċa għallu mu fil-belt moralità. U hemmhekk issib nies ċivili, nies sewwa,
و ليه هتقعد تمور عند تفتش الصليب. ما عندكش عالفين. في البلد الموراليتا عمك خسب من كلش. داك هو الارق ساتانيكو. نجنايت فوق اللي ما هتنساب. إلا ليش؟ نريدو نفتكروا اللي البات الجديد اللي جسوه إناو قرامانا اللي يدلنا اللي بدان البات għanna l-maħfra d-nubiet. Għanna l-accettazzjoni qudiem Alla. Difatti Alla diġà jikkonsidrana bħala ċittadini ta' smewiet. U nies tal-istess belt mal-qaddisin tad-dar tiegħu. Il-patt il-ġdid jieħu post il-qadim. Ma nistgħux inħaltuhom flimkien. Ukoll meta tibda taħseb illi qiegħed tagħti s-sem tiegħek biex tikseb il-ġenna. Ftakar illi s-salvazzjoni hija l-kapulavur ta' Alla. Din ukoll għandna ħabta ninsewha. U għalhekk niżvijaw għax ninsew il-salvazzjoni kollha kemm hi 100% hija l-kapulavur ta' Alla. Kapulavur masterpiece. Tajjeb, pereżempju, il-masterpiece ta' Cervantes kienet il-ktieb tiegħu Don Quixote. Il-masterpiece ta' Leo Tolstoj kienet War and Peace naħseb jiena. Vera? Il-masterpiece ta' Beethoven kienet id-9 sinfonija tiegħu. Huwa xogħol perfett. Ma tistax ittejbu. Il-masterpiece ta' Leonardo da Vinci hija l-Mona Lisa. Il-Mona Lisa. Tista' tara qiegħda wara l-ħġieġ. Aranu la tmissnix. Aranu la tmissnix. Għatifem. U il-legalist però ma jċattaħiex dik. Il-legalist imur bil-krayons li kellu meta kien għadu fil-kindergarten. U jgħid imma sabiħa. Pero mi jaf kikun nirtukjawa daqxejn il-Mona Lisa. U nżidila daqxejn il-parti tiegħi biex istir perfetta. Jekk aħna ngħidu u nemnu li s-salvazzjoni hija perfetta u hija mitmuma, allura nkunu qegħdin naħarbu minn din in-nassa tal-legalizmu. Il-salvazzjoni hija l-kapulavur ta' Alla. Ammira, aċċetta, gawdija, però tbaba siex. L-iżbal tal-legalist huwa li jipprova ibabas jew jipprova iżid mal-ħidma perfetta ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Żewġ uliet, żewġ pattijiet ukoll. Żewġ pattijiet, vers 24 jgħidilna dawn il-ħwejjeġ jistgħu jittieħdu allegorikament għax huma żewġ pattijiet. Wieħed mill-muntanja Sinaj li nisselu liet għal jasar li Hagar. Hagar hija rappreżentattiva xtati Hagar li hija seftura, li hija skjava. Xtati u liet għal jasar. Hija il-sira u kapaċi tipproduċi biss il-sira bħala. Issa Hagar hija l-muntanja Sinaj fl-Arabja u tikkorrispondi għal Ġerusalem preżenti għax tinsab imjassra ma' tfal tagħha. Ġerusalem preżenti meta l-Apostlu Pawlu kiteb kien hemm nies lut reliġjużi kemm tridhom, però il-Ġesu warbuh. Ma rfuhx bħala Messija. Għaliex qalu aħna kapaċi naħdmu l-ġustizzja tagħna stess quddiem Alla. Kapaċi nsiru tajbin aħna infusna. Tant li Alla jkollu jaċċettana. Dak huwa legalist. Hagar tirrappreżenta s-Sinaj il-liġi. Il-liġi l-aktar li tista' tagħmilek hija li tikkundannak, vera? Għaliex Pawlu qalilna aktar kmieni. Misħud kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull kelma tal-liġi biex josserva. Il-liġi kapaċi biss tisħet fil-waqt li Sara tirrappreżenta il-patt tal-grazzja, il-libertà illi kisbinna Kristu. Sara tirrappreżenta Ġerusalem smewwitija. Imma Ġerusalem ten fuq hija
ta' fuq hija libera, li hija omna. Li hija omna. Sara ovvjament tafu illi anke meta kienet għadha żgħira qatt ma seta' jkollha tfal, kienet sterili. Kienet sterili. Nisa hekk. Miż-żewġin ixtiequ jkollhom tfal m'hemmx tagħmel. U Sara kienet hekk. Però Pawlu jikkwota minn Iżajija hawnhekk u jgħid għax hu miktub tenna mara sterili li ma tilidx. Infaqgħu infexxajat int li ma tweġġax fil-ħlas. Għaliex? Għax wis iżjed huma tfal tal-iddeżolata milli ta' dik li għandha r-raġel. Alla tgħidilna hawnhekk joħroġ il-possibbli mill-impossibbli. Marra li messaġ kollha tfal, Alla b'miraklu ta' tfal. Meta Sara kienet qiegħda tissemma lil mulej qed ikellem l-Abram barra mit-tinda, u xejn qalilha bħallum sena se nerġa' nżurkom u Sara se jkollha tifel, Sara nfaqat titħaq. Għaliex kellha kważi mit-sena. U kif jista' jkun kollha tfal? Ma dik huwa l-wil tal-wieda. Is-salvazzjoni hija l-ħidma ta' Alla, l-ħidma mirakoluża ta' Alla favur tagħna. U allura bħalma qal Wistin ta' Ippona jgħidilna kara, il-patt il-qadim ħafna Kristjani jidrilhom li jistgħu jerfaw il-madma tal-liġi u jippruvaw jgħixu bih, meta Pietru qal illi dak il-madmat huwa aħrax wisq. U impossibbli aħna nġorruh. Imma aħna nemnu jgħidilna li bil-grazzja tas-Sid Ġesu se nsalvaw bħalhom ukoll. Lut jew ġentili, intix bravu jew traskurat, intix intelligenti jew ignorant, intix iswed jew abjad, mara jew raġel, kbir jew żgħir, il-modija hija waħda bil-grazzja t'Alla. Bil-grazzja t'Alla u għall-favur t'Alla. Wistin jgħid il-patt il-qadim inissala l-iskjavitu għax jagħmel lin-nies il-sira bil-biża'. Jekk qed tipprova tersaq li Alla bil-għax qed tobdi l-liġi taf fik innifsek li m'intix tobdiha biżżejjed vera, m'intix tobdiha biżżejjed. Il-patt il-ġdid ikompli jgħidilna inissel ulied bil-grazzja u jagħmilhom ħielsa bl-imħabba. Jagħmilhom ħielsa bl-imħabba. Huma nies li huma reċipjenti li rċivew il-grazzja t'Alla. Għalhekk il-patt il-qadim taqra fejn taqra qisu qed jiddomanda xi ħaġa aħjar. Xi ħaġa aħjar dak iż-żmien kellhom ħafna affarijiet, kellhom il-liġi, kellhom il-profeti, il-qassisin, kellhom il-festi, kellhom il-sakrifiċċji fit-tempju, kellhom it-tabernaklu, kellhom ħafna affarijiet. Però ma kellhomx il-realtà tas-salvazzjoni li ġabilna Kristu. U allura il-patt il-qadim jiddomanda li jkun hemm patt ġdid kif infatti imbagħad Alla għamel magħna permezz ta' Ġesu. Li tkun taħt il-liġi. Ftakru Pawlu qed ikellem lin-nies li jridu jkunu taħt il-liġi. Intom li tridu tkunu taħt il-liġi. Tkun taħt il-liġi bħala metodu ta' salvazzjoni din nitkellmu, le? Għax issa aktar quddiem Pawlu ħajdilna illi l-liġi toħta għalina bħala Kristjani toħta għalina u nħobbu għal-liġi u nixtiequ nagħmluha bħala nisħiel sa nixtiequ nobtuha. Id-differenza hija din. Tobdi l-liġi biex issalva. Dak huwa legalist. Jew tobdi l-liġi għax inti salvat. Mhix differenza. Tobdi l-liġi biex issalva, jiġifieri jidhirlek li int sa salva lek innifsek. Tobdi l-liġi għax inti salvat qed tgħid li Kristu salvani u issa jien kif ħan nirrispondi għall-imħabba tiegħu billi nħobbu. U Ġesu għalilna b'dan intom turu illi intom ħbib tiegħi billi tħarsu l-kmandamenti tiegħi. Tħarsu l-kmandamenti tiegħi. Jiġifieri li tkun taħt il-liġi f'dan is-sens kif qed jgħid Pawlu ifisser jasar. Għax inti qiegħed titabba b'peace jew b'tabija li m'intix kapaċi ġorra. Illi tkun fi Kristu, tkun fil-għaqda ma' Kristu, ifisser libertà, ifisser ħelsien, ifisser ġustifikazzjoni. Bħalma Pawlu kellu ifakkar lil Pietru darba meta qallu li aħna Lut mit-twelid u mhux
mill-ġentili, frattant aħna wkoll emminna f'Ġesu Kristu biex inkunu ġustifikati bil-fidi u mhux bl-opri tal-liġi. Dawn iż-żewġ alternattivi huma kontrastanti. Waħda mod, l-oħra mod ieħor. Għandek il-Ħagar u Sara, Ixmael u Iżak, għandek il-jasar u l-libertà, dawn ma jitħaltux flimkien. Ma jitħaltux flimkien. Pawlu jekk huwa bil-opri, jekk ħansavaw bl-opri, ma mhux bil-grazzja. Imma jekk bil-grazzja, ma mhux bl-opri. Vera u le? Imma kif hawn tant nies illi jaħsbu li Alla jibdik? Għad tifhem, dik kienet popolari ħafna. Xi 100 sena qabel Luteru. Nies bħal Gabriel Biel u oħrajn żviluppaw dik li baqgħet magħrufa bħala il-via moderna. Il-via moderna. Isom insew lil Wistin u t-tagħlim tiegħu dwar il-grazzja u qalu illi ara is-sitwazzjoni għadin Alla qed jistenna l-ewwel taħrika minn għandek u rieħ li trid. Iċċaqlaq ftit. U Alla jagħtik il-għajnuna tiegħu biex tkompli. Dik hija l-legaliżmu. Illi Luteru iġġielet kontrih u għadna niġġieldu kontrih sal-lum. Sal-lum. Il-Kristjaneżmu mhuwiex osservanza ta' regoli, fl-essenza tiegħu mhuwiex osservanza ta' regoli. Għandek lista ta' affarijiet li inti obbligat li tagħmel biex forsi jirnexxielek tasal. Le. Dak mhux Kristjan, dak huwa legaliżmu. Il-Kristjaneżmu huwa libertà fil-għaqda ma' Kristu. Inti tinsab f'unjoni mistika, f'unjoni reali ma' Kristu u inti liberu. Liberu mill-kundanna, liberu mill-infern, liberu mid-dnub, tant li Pawlu jgħidilna illi il-dnub mhux se jsaltan aktar fuqhom għax intom m'intomx taħt il-liġi, imma taħt il-grazzja. U allura il-Knisja, meta nitkellmu dwar il-Knisja, x'inhi il-Knisja? Il-Knisja hija l-komunità tan-nies meħlusa. Tan-nies meħlusa mill-ħellies li huwa Ġesu. Mhux li qattaw il-ktajjen huma nfushom. Ġesu ħelisna. Il-Knisja hija ċ-ċittadini ta' Ġerusalemm tenfuq. Tal-poplu, il-poplu veru talla. Allura, forsi nistgħu napplikaw dal qegħdin ngħidu. Billi nsaqsikom jew billi nissuġġerilkom, eżaminaw il-bażi tal-fiduċja tagħkom quddiem Alla. Int u Alla. Insa n-nies l-oħra tad-dinja. Int u Alla. Il-bażi tar-relazzjoni tiegħek x'inhi? Hija prestazzjoni personali jew pattern bil-padding, pepe. Prestazzjoni personali biex nagħmel jien jiddetermina immux l-infern jew il-ġenna, x'nagħmel jien. Illi ma nkunx imbruljun, ma nkunx inġust, ma nkunx adulteru, illi nagħti l-għexur, illi insum darbtejn fil-ġimgħa dal-affarijiet kollha. Dik hija l-prestazzjoni personali. L-Evanġelju jgħidilna il-relazzjoni tagħna ma' Alla hija bbażata fuq pattern. Alla l-missier illi jilqa' lilna u liedu fuq liema bażi, fuq il-bażi ta' Kristu u l-merti infiniti tiegħu. Infiniti tiegħu. M'għandekx bżonn iżżid iċ-ċenteżmi tiegħek mal-valur infinit tal-fidwa ta' Kristu. M'għandekx għalfejn. Kun liberu fi Kristu. Il-qalotja tiegħu. U applikazzjoni oħra nistgħu ngħidu li kemm irridu noqogħdu attenti illi ma nirritornawx lejn il-jasar spiritwali. Il għaliex iva.
الطريق يا زليقة ياك ما نقعدوش attenti mill-ewwel niżolqu u nibdew nirraġunaw f'moħħna forsi ma ngħidux ma' ħadd ieħor, imma nibdew nirraġunaw f'moħħna u ngħidu Alla jaċċettani għax qed nobdih. Alla jaċċettani għax qiegħed fit-triq, għax qiegħed nitlob kuljum, għax qiegħed naqra l-iskrittura kuljum. Tarfetu ma tajbin, ma nixxi ngħidu u rridu nagħmluhom. Imma mhumiex il-pedament tas-salvazzjoni tagħna u għall-frott tagħhom. X'differenza? Rridu inservuh il-Alla, imma nservuh motivati mill-gratitudni għaliex aħna thankful, għax aħna rridu ngħidulu grazzi għax qegħdin nirrispondu għall-lotja tremenda tiegħu illi laqana fil-maħbub ibnu. Laqana fil-maħbub ibnu. U allura ħanservuh motivati mill-imħabba. Mhux għax nibsa illi Alla se jarmini, jew se jabbandunani, jew se jkeċċini. Meta Ġesu qal li dawk li jiġu għandi jinżgur ma kkeċċihomx il-barra. La fil-bidu u laqas matul it-triq ma jkeċċina. Irridu noqogħdu attenti il-relazzjoni tagħna tirriżulta, relazzjoni tagħna Malla tirriżulta fi gratitudni. Ħanobdih il-Alla, imma għaliex tant u tant inħobbu. Għaliex hu ħabni l-ewwel, Okay. Għaddu għal issa żewġ reazzjonijiet. Żewġ uliet, żewġ pattijiet, żewġ reazzjonijiet. Ir-reazzjonijiet illi Ixmael ippersegwita u finalment kien imkeċċi. Ara, meta kellu l-Ixmael, imbagħad ħafna aktar tard kellu l-Iżak. U meta fatmuh, ġifieri ma baqax jiekol jew ikun mantenut mill-ħalib tommu, tajjeb, forsi kellu 2-3, dik kienet il-użanza. U kienu jagħmlu dan il-party, ċelebrazzjoni, issa għandna tifel miftuħ. Tajjeb. U f'dak iż-żmien meta għamlu dan il-party, Ixmael kellu xi 17 sena. U la għandek dak tifel ċkejken. U għandek ġufnot fl-aħjar tiegħu. Qed tifhem. U għaddej dan il-festin, Sara, Iżak, indunat illi Ixmael kien qiegħed jitmasħar bit-tifel tagħha. Bħalu, dak it-tip. Qed tifhem. Persekuzzjoni fina. Ixmael ma rridx lill-Iżak u ma kellux x'jaqsam miegħu. Luteru jgħid hekk ara. Ixmael huwa l-figura tal-liġi u ġustizzja bl-opri. Iżak huwa l-figura tal-fidi u l-weda. Dawn it-tnejn impossibbli jkunu rikonċiljati flimkien. Ma mhumiex ħajamlu ħbieb flimkien. U din l-istorja li infatti mbagħad Sara ħadet għalija. U l-żewġ qaltlu keċċ is-seftura u l-bina, ma rridhomx fid-dar. Qed tgħidlu kemm kienet żorra, le. L-istorja qed hemmhekk biex turina illi finalment u lit il-weda u lit il-laħam u lit Alla u dawk li jaħsbu li huma kapaċi jaslu eħidhom għand Alla ma jistgħux jitlaqgħu flimkien. F'din id-dinja forsi narawhom ħaltin flimkien iva. Imma finalment se iben il-laħam se jkun imkeċċi il-barra. Dawn it-tnejn possibbli jkunu rikonċiljati flimkien din Luteru. Daqskemm il-laħam u l-ispirtu jistgħu jkunu ħbieb ta' xulxin. Liema minnhom jirrappreżentak? Iżak jew Ixmael? Dik il-kwistjoni kollha. Iżak il-wild tal-weda. Ixmael dak li huwa simboliku ta' x'kapaċi jagħmel il-bniedem. Tgħidli kif inkun naf li Iżak jirrappreżentani u mhux Ixmael? Faċli ħafna.
qed tafda fil-merti personali tiegħek? Jew qed tistrih fuq il-wegħda tal-Alla? Il-wegħda tal-Alla, pereżempju Ġesu jgħid tassew ngħidilkom illi misma' kelmti. U jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna u ma jiġix għal kundanna. Iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Bil-ħila ta' min għaddejna mill-mewt għal ħajja? Bil-ħila ta' Ġesu Kristu waħdu. U allura Ixmael dakinhar tmasħar biżak u dan it-tmasħir għadu għaddej sal-lum. Dawn iż-żewġ modijiet illi wieħed jaħseb illi jista' jasal bit-tjubija tiegħu stess, l-oħrajn jippreferu bir-raġun illi jkunu imlibsa bil-libsa bajda ta' Ġesu Kristu. Skont il-weda ta' Iżajja li għalkemm dnubietkom huma ħomor daqs l-iskarlat, passuf abjad nġibhom, bħal borra bajda nġibhom. Il-legalisti għadhom jippersegwitaw il-dawk li jemnu l-Evanġelju Apostoliku sal-ġurnata tal-lum. Jew billi joqtluhom l-ar ħaġa jistgħu jagħmlu. Jew billi jagħmlu ħajthom diffiċli, jew anke billi jirradikolawhom. Xiex, intom temnu li b'Ġesu biss qed morru l-ġenna. Xi ġifieri? Smajtuhom dan it-tip ta' diskors. Bħal speċi jiskandalizzaw ruħhom, kif jista' jkun Ġesu biss? Allura ma nagħmlu xejn? Mela mmur nagħmel l-irrid, immur nisraq, minix ngħidlek hekk jiena. Jiena liberu. Liberu fi Kristu. Din l-oppożizzjoni, dan l-antagonizmu, antagonizmu jinkollu għaddej. Meta nitkellmu dwar x'ġara fl-istorja, minħabba reliġjon kemm jiġġieldu n-nies minħabba reliġjon. U jitqatlu. Vera jew le? Għallax għaddejja dal-konflitt. Pawlu jgħidilna ta' bilħaq dawk kollha li jridu jgħixu pjetożament jew jgħixu tajbin fi Kristu Ġesu se jkunu persegwitati. Tgħid li meta bdiet din it-taqbida bejn il-legalisti u dawk li jirċievu l-grazzja tal-Alla u mistriħin fil-grazzja tal-Alla u kuntenti biha biss. Meta bdiet? Min Kajjin u Abel. Kajjin kien bniedem tar-raba. Nibsa fejn kapaċi jaħrad, kapaċi jiżra, kapaċi jħawwal, kapaċi jaħsad, xogħol li tittamel hekk għalih vera, u l-Alla xi ppreżentalu. Minn dak ix-xogħol tidu stess. Mentri Abel ippreżentalu ħaruf tas-sakrifiċċju. Kif Alla kien għallimhom mill-bidu illi l-modi għalejja hija bis-sakrifiċċju. Il-min laqa Alla? Il-Abel. U x'għamillu Kajjin il-Abel? Ħarġu privatament fl-għalqa u hemmhekk qatlu. Dan huwa l-antagonizmu l-aħwa. Bejn il-laħam u il-grazzja. Il-persekuzzjoni ta' li Alla minu li tid-dinja hija waħda mill-fatti ċerti tul l-istorja tal-Knisja. Bdija Kajjin u mhix se tintemm qabel jirritorna Sidna Ġesu Kristu. Mela, rridu bħala Kristjani illi ħana mistrieħa u kuntenti u l-qajna l-grazzja tal-Alla u nafu li Alla ħaffrinna minħabba il-fidwa li ħadem Kristu fuq is-salib, irridu nistennew oppożizzjoni. L-oppożizzjoni se tiġi. Ġesu infatti fi Ġwanni 16 jgħidilna qedtilkom dal-ħwejjeġ sabiex ma tkunux offiżi, tkunu skandalizzati. Għaliex? Għax għati keċċukom is-sinagoga. Infatti, tiġi sija illi kull min joqtolkom jaħseb li qed joffri sakrifiċ, li qed joffri offerta lill-Alla, qed joffri servizz lill-Alla. X'waħda din? Nies tant konvinti, tant huma sħaħ illi jridu jaħdmu għas-salvazzjoni, illi meta jisimgħu xi ħadd jgħid aħna maħfura purament bis-sakrifiċċju ta' Kristu ma jistgħux għalih. U jaħsbu li qegħdin joffru servizz lill-Alla u qed jagħmlulkom dal-ħwejjeġ ikompli Ġesu għax ma għarfux la lili, la lill-missier raqqas lili.
mhumiex japprezzaw il-ħidma tal-fidwa illi diġà seħħet għal benefiċċju tagħna. Ġesu infatti jgħid li qatt tkunu mibgħudin, qed ikellem id-dixxipli tiegħu, qatt tkunu mibgħudin. Ixmael forsi tmasħar u redikola li ċkejken Iżak. Ġesu hawnhekk juża kelma qawwija. Qatt tkunu mibgħudin minn kulħadd minħabba ismi. Smajtuha? Minħabba ismi. Għaliex minħabba ismi? Għax l-isem ta' Ġesu huwa uniku u esklusiv. Il-Vanġel qed jgħidilna illi se naslu għand Alla biss permezz ta' medjatur wieħed li huwa Ġesu Kristu. U dak huwa skandlu. Id-dinja taħseb illi l-reliġjoni huma smorgasbord. Illi inti tażel li trid u kollha tajbin. Mhux kollha fihom xi ħaġa tajjeb l-eluf ta' reliġjonijiet. U Ġesu der fostna u għalinna dak kollha li ġew qabli u maħallelinu briganti. Jienu għarrajt tajjeb. U waħdu ta' ħajtu għannaċ. Ġesu huwa esklusiv u allura joħloq skandlu. Joħloq skandlu għal dawk in-nies li jaħsbu issa hux bil-Buddiżmu, hux bil-Maomettanizmu, hux bil-Konfuċjonizmu, basta taħdem. Basta tittamel ħiltek. Qed tifhem? Dawk orrajt. Imma meta tgħid li aħna ħammurru l-ġenna b'Ġesu Kristu waħdu. L-istorja differenti. Tkunu sorpriżi meta ir-rabta tagħkom ma' Ġesu toħloq sentimenti ta' redikolu anke minn ħbiebkom, raba tagħkom, nistafukom forsi tixxerjaw il-Vanġelu magħhom, ħajredikolawkom, ħajroftawkom, ħajwarbukom, se tkunu mifhuma żmerġ. U nafu ġifieri għax kull darba le mhix ngħidlek hekk jiena, mhix qed ngħidlek hekk. Jawġu l-messaġġ għax mhumiex kapaċi jissapportuh. Għaliex? Għax huma bħal Ixmael. U liet il-laħam jemnu fl-isforz tagħhom infushom. Din hija l-għada li rridu ngħaddu minnha l-aħwa. Però ngħidilkom tennew, ifirħu. Għaliex meta għandek il-reliġjużi u l-moralisti illi qegħdin jgħid x'jiġifieri b'Ġesu biss. Qed tifhem? Hemmhekk tkun qed inturu illi intom tappartienu għalih, illi intom tiegħu. Iridu nitennew il għaliex il-persekuzzjoni nfisha hija kapaċi tkun evidenza li inti wilt il-weda. Wilt il-weda tal-Alla. Ġesu jgħidilna mberkin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom. Għalfejn għandhom jgħajruna jippersegwitawna u jaqalaw laqmijiet u tajjir bla sens. Għalfejn. U jgħidu kull speċi ta' ħażen kontrikom bil-kiteb. Minħabba fija jgħid. Minħabba fija. Ifirħu u eżultaw għax il-premju tagħkom huwa kbir fis-smawiet għax hekk ippersegwitaw lil profeti qabilkom. L-istorja ilha ġejja, hija twila. Imma nitgħu persekuzzjoni minħabba fija. Minħabba l-fatt illi Ġesu preżentalu nnifsu bħala l-uniku salvatur. Jien huwa t-triq, il-verità u l-ħajja ħadd ma jiġi għand il-missier ħlif bija. Alla provdinna triq waħda l għandu hija triq li twassal. Twassal mhux tieqaf, saqaq, twassal. Ma triq waħda permezz ta' ibnu Ġesu. Nerġa' nsaqsik. Kif qiegħed tirrelata mal-Alla? Kif qiegħed minn ġurnata għall-oħra l-andament ta' ħajtek int u Alla kif inti tqislek innifsek bħala il-sir illi tobdi qed nobdih l-Alla imma ta' fil-għala għax nibża minnu. Nibża li jbagħtni l-infern. Hemm dak il-biża'. Dak il-biża' illi jekk jien ma nagħmilx l-almu tiegħi jinqata' l-ħabel. Dik hija l-mogħdija tal-ilsir. Liben il-Kristjan ta' vera li jaf Alla xtaħ fi Kristu Ġesu. Li taħ il-maħfra, taħ il-fidwa, taħ il-ħajja eterna u Ġesu qal li nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u ħadd ma jaħtafhom l-iminiti. Hija relazzjoni sikura. Hija relazzjoni ta' iben illi jobdi
للمسير għax jappartini fil-familja u fil-familja tiegħu. U fil-familja tiegħu. Ġesu qal l-insir ma jibqax fil-familja għal dejjem, ma jibqax fid-dar għal dejjem, imma liben jibqa' għal dejjem. Liben u daw kollha li huma tiegħu. Nibdew nikkonkludu billi nikkonsidraw iż-żewġ destini. Żewġ destini. Id-destin vers 30 xi tgħid l-Iskrittura, dan huwa id-destin tan-nies li jafdaw fihom fushom, keċċ l-seftura l-bina għax bin is-seftura qatt mu ħajjeret ma bin il-libera. Aħna naħsbu illi għall-inqas prova kun tajjeb. Toboċ il-proxmu, dat tip ta' lingwaċ li huwa tant popolari. Finalment, Alla jgħid, qatt dawn in-nies qatt ma ħajirtu ma bin il-libera. Qatt. Ishmael ma setax jirret ma' Isaac. Finalment tkeċċa l-barra. Xi fisser? L-opri umani u l-grazzja divina, l-grazzja tal-Alla, ma jistawx jixxerjaw l-istess tron. Jew ħatasal bil-ħila tiegħek, jew ħatasal bil-ħila ta' Kristu innifsu. Il-wirt etern jappartieni għal l-uliet il-weda biss. Il-kommentatur famuż Matthew Henry fuq dil-ħaġa jgħid hekk. In-nies deċiżi li jkomplu jiggranfaw mal-liġi messa ma kunu jafu li għat jitkaċċew il-barra mill-wirt. Ħadd mu sejjiret ma' Kristu li f'dawk mamulin ħielsa minn Kristu. Ħadd mu ħajjiret ma' Kristu li f'dawk li huma mamulin ħielsa minn Kristu. Irridu narmu mill-lum stess. Irridu narmu u nkeċċu l-barra kull afdar fil-liġi. Kull afdar fina nfusna. Ma tistax issalva bit-tjubija tiegħek innifsek. Ħadd u xejn ma jista' jkun rivali ma' Kristu. Il-Kristu aħna nsejħulu is-Salvatur. Is-Salvatur tad-dinja. Għaliex? Għax kull min ħajsalva, bih ħajsalva. B'ħadd u xejn aktar. Is-salvazzjoni hija bil-grazzja biss. Bil-grazzja biss. Ippruvaw ifhmu dan dil-prezentazzjoni. Il-liġi tgħid obdi u tgħix. Obdi u tgħix. Il-Vanġelu jgħid għex u allura obdi. Il-liġi tikkmanda iżda ma tagħtik ebda qawwa. Tagħmilx adulteru, tisraqx, tikdibx. Tikmandak, il-ħin kollu tikmandak. Imma x'qawwa tik. X'qawwa tik. Il-Vanġelu jagħtik il-qawwa u mbagħad jikmandak. U aħna naraw aktar tard fil-Ittra l-Galatin li issa Pawlu illi preżenta l-każ tiegħu. Illi aħna Alla jodna ġusti qudiemu permezz ta' Kristu ibnu. Allura mbagħad tiġi mistoqsija, allura kif ħanex? Oħerina il-modija tal-libertà. Il-modija kif aħna bħala nies liberi se ngħixu fil-preżenza tal-Alla. Maħniex taħt il-liġi, imma taħt il-grazzja. Iridu nitalmu bħala nsara illi nimmeraviljaw bil-miraklu tal-grazzja illi Alla waslilna. Toddu wiex grazzja rħisa l-aħwa. Din il-fatt li Alla fittixna, illi Alla sabna, naddafna, għalana minn taħt il-kundanna, laqana fiħdanu. Dana il-rispons tan ħajkun umilta. Ma nistax intabta fuq spalti ngħid Pawl, fl-aħħar wasalt, Le, Alla għalani bil-ħofra. Alla ġibidni lejh. Ġesu jgħid ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missija ma jiġbdux. Mhix kwistjoni ta' ħila, mhix kwistjoni ta' x'kapaċi tagħmel int. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missija ma jiġbdux. Tinnotaw kif il-Vanġelu għandu ħabta jiskandalizzana għax jgħidin intomx kapaċi. Imma Alla kapaċi. Alla kapaċi. U dak li huwa possibbli għal bniedem huwa possibbli għal Alla.
Walla fi mħabtu infatti resaq lejna. Rridu nimmarriviljaw b'din il-miraklu tal-grazzja. Aħna ċittadini tas-sema. Għaliex Alla wettaq il-weda tiegħu lill-ibnu. Il-ibnu wedu jiena sa natik poplu. Sa natik poplu. Inti se tpatti għal nubietom u dan jkunu tiegħek. Poplu mifdi għall-eternità kollha. U aħna bħala il-poplu talla ma sirniex ċittadini ta' smewiet għax aħna aktar orrif, jew aktar intelligenti, jew aktar bravi minn nies l-oħra, ara ma taħsbux. Ara ma taħsbux. Alla huwa dak illi ġibidna lejh, mhux għax konna moralment aħjar ma' ħadd ieħor. Infatti, nies reliġjużi salvaw, nies profani u mill-lar isalvaw ukoll, vera? Minn kull tip ta' nies isalvaw, minn kull tip ta' nies. Ejjew l-aħwa mela illi la darba Alla semmalna u ikkonvinċina illi aħna mill-qwejn qudiemu bil-grazzja ta' Ibnu Ġesu. Rridu allura ninvestu l-lub tagħna, il-ħin tagħna, l-enerġiji tagħna f'realtajiet eterni. Illi nfittxu l-ewwel is-salta ta' smewiet u l-għajxin ġust qudiemu. Għaliex bekk nkunu qegħdin nirrispondu l-aħjar għal di lotja tremenda u meraviljuża tal-grazzja tiegħu lilna. Amen.